Il-Ministru tal-Housing Rodri Galdes ikkonferma li ftit li xejn jinteressaħ minn dawk li ilhom u għadhom ifittxu saqaf fuq rashom. Jumejn wara li fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista qal li ma jarax li hemm problema fil-housing. Biex fuq kollox jiena nemmen aħna m'għandniex xi problema kbira ta' housing. Mistoqsi mill-ġdid, il-Ministru Galdes ħass li kellu jispjega kliemu. Fil-fatt u sfida lil Net News biex inxandru l-ispjegazzjoni tiegħu. Iwa, ħan irrekordjak issa biex ma timmanipulix. Intervista li kontet nagħmel, permettili u tipprovax timmanipula, tipprovax ismani, jiena niskanta kif tannet. Bajtu bl-istess storja antika li tibqgħu timmanipulaw. Allura se nxandru l-ispjega kollha tal-Ministru. Jiena qed f'pajjiżna għandna 80% tan-nies li huma sidin ta' darhom u dan ifisser ukoll li m'għandniex problemi kbar qawwija fil-housing. Illi jfisser li fi kliemu l-Ministru tal-Housing qed jifraħ li 80% huma sidin ta' djarhom mingħajr l-ebda soluzzjoni fattibbli għall-20% li għadhom qed ifittxu. U fatt magħruf li fis-7 snin kemm ilu fil-Gvern il-Partit Laburista għadu ma ġiex inawgurat imqar appartament wieħed ta' housing soċjali. Rodri Galdes ipprova jiġġustifika dan il-fatt billi qal li ilhom 20 ta' snin ma jinbnew postijiet soċjali. Skontu saħansitra mill-2001. Iżda meta sfidat li dan mhux minnu għax il-Gvern ta' Lorenz Gonzi fetaħ qatt ta' binjiet soċjali, il-Ministru tħawwad fi kliemu. Taf inti wkoll housing mhux issa waqaf imma waqaf fit-2001 li kien Gvern Nazzjonalista li waqaf dawk it-tip ta' proġetti. Li jissupera dak li bena Fenekadami, jissupera dak li bena Gonzi, jissupera wkoll. Biss Gonzi wara l-2001. Sa dan it-tant mistoqsi mill-ġurnalist tax-Xandir tal-Istat, il-Ministru Rodri Galdes ħarab milli jkommetti lilu nnifsu u l-Gvern kemm il-post ġdid tal-housing soċjali se jkun imbena u moddi lil minnu fil-bżonn sal-aħħar ta' din is-sena.